Nishtiq ngħidilkom kemm jiena kemm inħossni onorata li ġejt mistiedna għal din l-okkażjoni fellow it-30 sena anniversarju mit-twaqqif tal-Assoċjazzjoni tal-Speech Language Pathologists. Din hija professjoni li relattivament meta tikkompara ma' professjonijiet oħra tista' tgħidilha relattivament ġdida jew għadha fl-inception tagħha. Naturalment kif kellna l-okkażjoni nisimgħu ġifieri din il-bżonn tagħha kien minn dejjem, probabbli malli tfaċċa l-bniedem fuq id-dinja. Però 30 sena meta assoċjazzjoni tibda tagħlaq dal-tip ta' anniversarji fisser li tassew kien hemm ħtieġa għal dik l-organizzazzjoni, imma wkoll dik l-organizzazzjoni l-ħtieġa tagħha tagħtu wkoll f'benefiċċju u tagħtu wkoll fi frott. U bla dubju ta' xejn, jien nemmen li kieku ma kienx l-assoċjazzjoni ma kienx ikun hemm forsi tinħażaq sekk il-ħtieġa l-università permezz tal-Fakulta tal-Health Sciences ikonna korsijiet biex ukoll inkomplu nkabbru il-grupp ta' speech language pathologists f'pajjiżna u wkoll il-kontribut qawwi li din il-professjoni tagħti. U fost l-affarijiet li jiġuni f'rasi u semmejta ftit inti u intu titkellem. Il-bżonn li l-bniedem jikkomunika. U kemm jekk ma jikkomunikax il-bniedem ikun esklus. U allura jiena l-professjoni tagħkom inqisha bħala professjoni li mhux biss qed tagħtu l-individwu dik il-kwalità ta' ħajja għax jista' jikkomunika jħossu sodisfatt, imma qed tgħinu l-bniedem fil-veru sens tal-kelma biex jakkwista kwalità ta' ħajja xi jekk persuna ma tikkomunikax u tkun eskluża hemm riskju kbir li ħatejx fil-faqar, li ħatejx mingħajr xogħol, għax ħatkun diffiċli ħafna biex issib xogħol denju u xieraq biex tkun tista' timxi l quddiem. U min jaf kemm affarijiet oħra fil-proċess tal-ħajja il-persuna tkun imċaħda minnha. Ġifieri nixtieqkom tħossukom gburin li mhux biss għandkom dil-professjoni li forsi b'mod immedjat qed taraw li qed tgħinu l-bniedem biex jerġa' jibda jiżviluppa l-speech tiegħu, imma wkoll qed tgħinu l-bniedem tul ħajtu għaliex dik il-persuna li għandha nuqqas ta' komunikazzjoni minħabba l-speech u intkom qed terġgħu ittuha dil-fakultà kbira biex terġa' tibda tikkomunika, mhux qed tenuha għal dik il-ħaġa biss, imma tridu taraw li intkom qed tenuha biex tassew tkun parti integrali mis-soċjetà tagħna, tkun parti integrali dik is-soċjetà li tgħix ċerta kwalità ta' ħajja. Jien nixtieq ukoll allura rridkom tassew tassukom gburin biegħi kemm qed tkunu ta' sewi għas-soċjetà Maltija u għawċija billi qed tgħinu fl-inklużjoni li konna soċjetà inklusiva li kull wieħed waħda minna jkun jista' ikollu l-opportunità li jimxi l quddiem u jkun parti sħiħa mill-komunità li jgħix fiha. Nixtieq ukoll forsi f'mumenti fejn ikun hawn daqshekk professjonisti preżenti, dejjem niġbed l-attenzjoni għal ħtieġa tal-etika. L-ethics kemm importanti. Irrid nistqar għadni m'inhiex kuntenta jien f'pajjiżi li ngħid isma' l-etika hija part integrali mill-kultura tagħna. Kulħadd jafni kemm jiena diretta u ma tantx nomodhom, imma naħseb li bejnietna rridu nkunu onesti. U allura nappellalkom bħall-assoċjazzjoni, bħala individwi li kemm jista' jkun tgħinu biex niżviluppaw dil-kultura bejnietna, fostna, ħalli tkun second to nature, li l-etika tkun parti mill-mod ta' kif naħdmu bejnietna, ta' kif naħdmu ma' xulxin. U wkoll il-kultura li naħdmu flimkien, issemmiet li taħdmu flimkien ma' professjonisti oħra, wkoll ma tantx hija parti mill-kultura awtomatika ta' soċjetà Maltija li naħdmu flimkien għall-istess oġġettiv dal-każ il-pazjent jew il-pazjent tal-ikolkom. Kemm għandna bżonn li dik il-kultura ta' mhux biss multidisciplinary imma interdisciplinary. Naħdmu flimkien għaliex m'għandix dubju kapaċi nagħmlu l-mirakli, jiġifieri meta nara kemm Alla jbierek għandna kapaċitajiet, talenti, intellett f'dan il-pajjiż u kemm kapaċi nimxu l quddiem. U sfortunatament f'kultura li ma tantx iġġibna flimkien u nħossuna tajbin kważi naħdmu ftim.
Asë para kjeku e konë në natë mu fëtims të maktar nëstow u jeqiv, mu shalina biz, imma asoqeta kolla Maltija. Allura rrit në ugural kom, aktar hidma, 30 sena li imis mu shanara kom, e gjifir e djende, gjifir l'anniversariu, next anniversary. Mu shan kunaw, ma ndish du bëllëzej kunaw min, hajkun eti qele, bra. 30 sena ohra, të anniversariu, gjifir da sek nishti kom li, dell'associazione t'kompli t'ikberu t'issaxax u t'komplu t'xossukom kem et tamlu ġid l-soċjetà Maltija. Jekk joġobkom, komplu waħdmu ħalli t'komplu tgħinu biex Malta tagħna tkun tassew, Malta inklusiva, Malta li kull wieħed waħda minna inħossuna li aħna nagħmlu parti minna. Grazzi u awguri minn qalbi.